Min ftit tal-jiem oħra residenti fl-akkwata tal-Knisja ta' Ġiżu fil-Belt u kull min ikun f'din ix-xaqliba tal-Port il-Kbir se jibda jisma' ħossa bieħu melodjus minn setta 4 kniepen ġodda u 2 mill-antiki li ġew restawrati. Il-kampanologu Kenneth Kawki għalilna li l-Knisja ta' Ġiżu kellha set ta' kniepen mhux intunati. Spjega li qabel il-kwalità tan-nota mużikali ma kienx importanti, imma l-enfasi kien li jinstema' l-ħoss ta' kniepen u jintbagħat messaġġ. Ma' żmien il-ħoss mużikali tal-kniepen beda jingħata aktar valur. Is-Sur Kawki spjega li mill-kniepen l-antiki se jintużaw 2 li ġew restawrati f'Malta, waħda ta' Giovanni Bozzoli minn Ġenova u oħra tal-fonditur Malti Giulio Kawki. Kenneth Kawki spjega li l-4 kniepen ġodda saru l-Olanda mid-ditta Royal Iceboats Bell Foundry li ħadmu l-qampina l-kbira tal-Katedral ta' Notre Dame f'Pariġi u diversi kniepen oħra fosthom il-qampina Olimpika l-ftuħ tal-logħob Olimpiku f'Londra. L-4 l-ġodda saru appuntu biex jaqdu akkordju aħna ngħidulu chord in D, major chord in D with an added 6th interval, tajjeb biex ikun hemm akkordju mużikali pjaċevoli u se jkun fost l-isbaħ settijiet ta' kniepen li hawn fil-belt, ġifieri kien proġett bżonn juża hawnhekk għandek il-Port il-Kbir fejn jista' jimraħ il-ħoss. Il-Gwardjan tal-Knisja ta' Ġiżu fil-Belt Patri Ramon Farrugia qal li kniepen li kien hemm siktu sentejn ilu meta kien iddeċida li wasal iż-żmien li jibda l-proġett ta' set ta' kniepen ġodda. Nħossu li huwa kuruna fuq il-proġetti kollha li aħna għamilna f'dawn is-snin. Beda bażikament iktar mill-ngħid sar ħolma, ma beda l-ewwel nett isu bi bżonn. Meta niftakar kien hemm festa minn waħda mill-festi li konna aħna hawnhekk smajt il-kniepel u iddarrast meta smajt it-tisbit fil-Kampnar. Diskussjonijiet fuq x'għandna tajjeb mill-kniepel milli għandna hemmhekk daħal il-kampanologu Kenneth Kawki li beda jevalwa x'hemm tajjeb fil-Kampnar x'hemm li hemm bżonn li jispiċċa u hekk ġejna d-deċiżjoni li hemm bżonn ta' 4 kniepen ġodda. L-ismijiet li nataw dawn il-kniepen huma Marija Immakulata għall-qampina l-kbira, Francesca, Giovanna Battista, Paolina, Dolores u Agnese. Il-kniepen se jitbir kulħadd filgħodu u wara jittellaw fil-Kampnar biex jindaqqu għall-ewwel darba fit-3 jew l-4 ta' Ottubru meta jħabbru l-festa ta' San Franġisk.